L-għodwa tajba. Illum it-tlieta l-ewwel ta' Marzu, l-ewwel jum tax-xahar. Nilqakom għall-quddiesa u t-talba ta' Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja għaddisa. Nistqar Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla l-providenza tiegħek tqassam kollox bordni li qatt ma jinkiser. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex tbiet minna kull ħsara u tagħtina kull mawta fejda għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, il-profeti li ħabbru il-grazzja li kellha tingħata lilkom stħarġu u tkixfu fuq din is-salvazzjoni. Huma kienu jitkixfu l-mod u f'liema żmien kien qiegħed jaħseb l-Ispirtu ta' Kristu li kien fihom meta kien jiġdilhom minn qabel it-tbatijiet ta' Kristu u l-glorji tiegħu li kellhom jiġu warahom. Lilhom kien marraf li mhux għalihom infushom imma għalikom kien jiswa dak li huma kienu jħabbru u li issa kien imxandar lilkom minn dawk li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mibgħut mis-sema qegħdin jagħtukom l-Evanġelju. Dawn huma ħwejjeġ li l-Anġli stess jixtiequ jifhmuhom sewwa. Għalhekk kunu mħażmin fir-ruħ u rżina f'kollox. Ittamaw għal kollox fil-grazzja li għad tingħatalkom meta jidher Ġesu Kristu. Bħala wlied ubbidjenti tgħixu skont il-ġibdiet ta' qabel meta kontu għadkom tgħixu fl-injoranza tagħkom. Iżda bħalma qaddis u dak li sejħilkom kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom kollha. Għax hu miktub kunu qaddisin għax qaddis jien. Il-kelma tal-Mulej.
nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien qabeż Pietru u qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: Tassew ngħidilkom li fost daw kollha li minħabba fija u l-Evanġelju iħallu lil darhom jew lil ħuthom jew lill-ommhom, jew lill-missierhom, jew lil-uliedhom, jew l-għelieqi tagħhom. Ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċevix għal 100 darba aktar djar, aħwa, sobien u bniet, ommijiet, ulied u għelieqi, flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bied. Il-bieraħ smajna id-dialogu bejn Ġesu u d-dixxipli tiegħu meta jurihom l-għana li hija tajba fiha nifisha li jista' jkollha l-periklu kbir li taqtek mill-proxmu u minn Alla. U jispjegalhom ukoll li l-istedina tiegħu li ħallu kollox mhijiex stedina faċli. Pietru ifakru f'din il-ħaġa għaliex fuq ix-xatt tal-Baħar tal-Galilija Pietru li kien jismu Xmun is-sajjied sema' lil Ġesu jgħidlu ejja warajja u telaq kollox u mar warajh. U Pietru jgħidlu tajjeb aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Donnu qed jgħidlu issa x'sen jieħdu? Pietru bħalna, aħna wkoll dejjem tiġina din il-mistoqsija, imma jien x'sen jieħu? U Ġesu ma jgħidlux x'taħseb, le. Jagħti risposta misterjuża ħafna, imma li fl-istess ħin min jitlaq kollox għal Ġesu jagħmel l-esperjenza tagħha.
Inti tħalli id-djar tiegħek, il-ħutek, il-ommok, il-missierek, min għandu l-uliedu, lejli min għandu. Imma fl-istessin il-mulej taraħ jipprovdi. U inti li m'għandekx uliedek taddemmu l-laħam issib li għandek ħafna ulied, mhux bl-istess inkwiet imma insomma kważi. Li inti li għandek għalqa tiegħek tispiċċa tittieħu ħsieb għelieqi li mhumiex tiegħek u jġibulek ukoll ħafna nkwiet. Imma ssib ukoll ħafna konsolazzjonijiet. Din hija l-esperjenza pereżempju ta' ħafna saċerdoti anke tagħna l-isfijiet li inti ssib li l-mulej sejjaħlek li tkun missier kultant kważi jom ta' familja kbira ħafna, imma il-ġenituri jafu li l-familja mhux wartu żgħar. Ikollok ukoll ġieħ ta' ras, ġieħ tal-qalb, imma hemm ukoll ħafna faraġ. Jekk tistaqsuni x'inhi li żjed ħaġa li tfarġek, jiena tfarraġni ħafna il-kuntatt man-nies. Il-kuntatt mal-fidi tan-nies, mal-imħabba li għandhom in-nies fil-ħajja tal-familja mhux biss lejn Ġesu. Il-Vanġelu ta' San Mark huwa l-uniku wieħed li fil-lista isemmi wkoll il-persekuzzjonijiet. Ġesu qed jagħmel lista ta' affarijiet jgħidu. Mela aħjar immorru dan qed għal mid-darba qed iwedna ħafna djar, ħafna aħwa, ħafna subien u bniet, ommijiet u liet. Se jkollok min joħsibek, xi trid iżjed? Flimkien ma' persekuzzjonijiet jgħid. Ma jaħbilna xejn. U l-ħajja ta' dejjem f'ismi li ġejx inti xi jiswa li jkollok ħafna affarijiet imma mbagħad il-ħajja ta' dejjem ma tasalx għaliha. Xi ħaġa li ta' min naħsbu fuqha bis-serjetà. Imbagħad hemm xi ħaġa li fil-ħajja tara u naħseb fil-ġenna se narawha iżjed. Ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Immorru l-ġenna nisperaw li naslu l-aħres le. U inti fil-glorja ta' tirrealizza li Alla ma jġudikax kif niġġudikaw aħna għal-grazzja tal-Alla ngħidu. Ma jarax l-affarijiet kif narawhom aħna. X'aħna n-nuċċali tagħna naqra partikolari, imma tiegħu speċjalissimu in-nuċċali tal-Alla. U dak li minn għalik huwa bniedem li mhux importanti għal Alla jkun importanti ħafna. Importanti ħafna. Illum nixtieq inkomplu nitolbu għal paċi fl-Ewropa, għad-difiża ta' dan il-poplu Ukrain li ġi attakkat mill-ġar tiegħu mir-Russja. Imma hemm vittmi miż-żewġ naħat diġà mijiet. U jiena meta nisma' dawn in-numri naħseb fl-ommijiet u l-missirijiet, fl-aħwa, fin-nisa ta' daw iż-żgħażagħ. Xi ħadd bagħathom u ma ġewx lura d-dar. Ara x'dulur, il-kefrija tal-gwerra. Fi ftit jiem mijiet diġà mietu. Għalfejn? Nistaqsu għalfejn. Hemm bżonn ikompli dan il-ġenn fid-dinja. Nitolbu ħafna u ħafna għal paċi u nistidinkom minn issa biex għada ninaqdu mal-qdusija tiegħu il-Papa għada ras ir-Randan it-2 ta' Marzu u noffru l-ġurnata ta' talb u sawm għal paċi, mod speċjali biex l-Ukrajina terġa' ssib il-libertà sħiħa tagħha, jieqfu l-armi, tieqaf il-gwerra. Din il-Quddisa għadha tixxandar mill-Konkatedral ta' San Ġwan. Min ikun jista' jattendi nistiednu li jattendi. Se jkun hemm ukoll il-mexxejja ta' pajjiżna biex nitolbu flimkien lill-Alla.
U fl-istess ħin nibdew ir-randan imqaddes bis-sinjal tat-talb tal-penitenza nitolbu maħfra l-nubietna li huma ħafna u nitolbu lil ħarsa tal-mulej li jara l-qalb u xejn iżjed u li l-ħarsa tiegħu hija ħarsa ta' verità tallimna kif inħarsu tassew lejn xulxin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għad tiffiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Kollna tama fit-tjubitek mulej nersqu lejk bl-offerti tagħna u nqeduhom fuq l-artal imqaddes. Għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li nbattulna bħala Salvaturu feddej mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mbielet minn Marija Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra tal-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi.
Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna urina nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna l-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U lej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier. U bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieġi kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li titqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħibnu bit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mexxina mulej bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, int li titmana bil-ġisem u d-dem ta' ibnek. U għamel li aħna nistqarruk u nfaħruk, mhux bil-fom u l-kliem biss, iżda bl-emil u tas-sew, biex jistoqilna nitlu fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Qabel intemmu l-Quddisa tal-lum infakkarkom li għada l-4 tal-Irmiet l-Arċisqof Xikluna se jiċċelebra Quddisa fid-9:30 ta' filgħodu mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fuq stedina tal-Papa Franġisku għada se jkun jum ta' talb u sawm għall-paċi, b'mod speċjali għall-paċi fl-Ukrajna. Il-mexxejja ta' pajjiżna u kull min jemmen huwa mħeġġeġ sabiex għada jingħaqad magħna għal din il-Quddisa. Grazzi tal-li llum ingħaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-rużarju għal paċi fl-Ewropa b'mod speċjali biex tieqaf l-aggressjoni u l-vjolenza l-gwerra fl-Ukrajna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi salnatek ikulli tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif kien Sant. mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkorunat b'korona tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi salnatek ikulli tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bis-mewwieti tqaddis ismek tiġi sal-ħnatek. Kulli ġitint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kull jum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier Liben l-Ispirtu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikontemplaw. Fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bis-mewwieti tqaddis ismek tiġi sal-ħnatek. Ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kull jum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek għajnt fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek għajnt fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek għajnt fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nikbu norfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Jgħamil avukata tagħna dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina għaddisom Malla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewiti ta' desismek tiġi saltnatek. Ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum maħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem id-dililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa. Ħenna lina. Trinità qaddisa alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' Itlob xbejbiet. għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta Itlob ma'Alla. għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Smana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Lopalina qaddisom Malla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u gawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu.
San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħasen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost l-tajja tas-sema jitfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.